Rapport dwar id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità f'pajjiżna għandha l-In-Nazzjonijiet Magħquda. Dan skont kif titlob il-konvenzjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità. Kien wara li kien infetaħ l-uffiċċju tal-Focal Point li dan ir-rapport kien possibbli. Rapport dettaljat li jara s-sitwazzjoni li Malta qiegħda fih bħalissa f'dak li jirrigwardja l-oqsma kollha li jolqtu l-ħajja u d-drittijiet ta' persuni b'diżabilità. Dan ir-rapport li nkiteb bejn Mejju u Settembru tas-sena li għaddiet analizza aspetti bħal l-aċċessibilità, l-ugwaljanza, il-mobilità, il-privatezza, l-edukazzjoni u x-xogħol. Waqt il-preżentazzjoni ta' dan ir-rapport, is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Ġustin Karwana qalet li l-Gvern ħanota tal-affarijiet li semmew u se jkun qed jaħdem fuqhom. Il-perċezzjoni u l-aċċessibilità huma żewġ oqsma ta' priorità. Mod ġenerali fuq il-perċezzjoni li għandna fuq il-persuni b'diżabilità li huma persuni li għandhom abiltajiet u potenzjal u allura integrazzjoni sħiħa fuq il-qasam u livell tas-soċjetà tagħna, speċjalment fil-qasam tax-xogħol. Ovvjament imbagħad hemm kwestjonijiet ta' aċċessibilità u dan se jiġi indirizzat fil-ġimgħat u xhur li ġejjin fejn ħankunu qed nagħtu spinta enormi. Intant is-Segretarju Parlamentari ħabbret li tlesta l-ewwel abbozz tal-Istrateġija Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità. Filwaqt li fi ftit jiem oħra se jkun ippubblikat l-ewwel abbozz ta' liġi dwar rikonoxximent tal-lingwa għal dawk neqsin mis-smigħ.